Irridu nevitaw kollas totali fis-sistema tas-saħħa sabiex kunu protetti l-vulnerabbli l-anzjani kif ukoll il-frontliners. Kien dan il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista f'konferenza tal-aħbarijiet li kienet indirizzata minn deputati Stephen Spiteri u Claudette Buttigieg. Il-kelliem għas-saħħa Stephen Spiteri irrefera għall-isqarrija qiebsa illi ħarġet il-mam dwar dak li qed iseħħ fl-Isptar Mater Dei u insista li l-firxa ta' dan il-virus tista' żżid il-mortalità kif ukoll effetti fit-tul fuq in-nies. Dan kollu qed iwassal għal pressjoni fuq l-isptarijiet u fuq il-ħaddiema tas-saħħa, fuq tobba li mhux ilaħqu mal-pazjenti u l-pressjoni fuq is-swali tal-ITU. Wissejna għal aktar restrizzjonijiet għaliex nemmnu li dawn il-miżuri flimkien mal-programm ta' vaċċinazzjoni illum huma bżonjużi. Ma nistgħux naljenaw lill-poplu u qisu għax għandna it-tilqima għaliex il-programm għaddej qisu ikkontrollajna il-pandemija. Stephen Spiteri saħaq li hemm bżonn ta' aktar kontroll fis-sistema tal-contact tracing u iktar sigurtà u nfurzar fl-iskejjel kif ukoll fil-fabbriki u fuq il-postijiet tax-xogħol. Filwaqt li l-oppożizzjoni tirrikonoxxi l-ħidma li qed issir fir-rollout tal-vaċċin qed jinħass nuqqas ta' ippjanar fil-mod ta' kif dan qed jingħata. Il-COVID Action Team tal-Partit Nazzjonalista għaddej b'ħidma konkreta blaqat mal-esperti f'dan is-settur fejn fost il-proposti li qed iressa hemm li t-tobba tal-familja jkun jistgħu jagħtu l-vaċċin, proposta li ntlaqet mod tajjeb mill-Gvern. Dan nagħmluh fuq bażi kif diġà medika, xjentifika li tista' tgħin l-irkupru minn din il-pandemija, irkupru fis-saħħa u fl-ekonomija. Irkupru mhux ta' tbassir li mbassru, iżda b'mod li huwa jagħmel sens u bbażat fuq il-verità. Irkupru li iva jawgura saħħa lil kulħadd. Min-naħa tagħha l-kelliem għall-politika soċjali Claudette Buttigieg saħqet li n-nies jinsabu mħasba dwar is-sitwazzjoni preżenti, iżda sfortunatament din il-karba tan-nies mhux dejjem qed tasal. In-nuqqas ta' ċarezza u n-nuqqas ta' trasparenza bħalmat hija trademark tal-Gvern Laburista. Fejn tidħol is-saħħa u l-ħajja tan-nies jiena naħseb illi ma nistgħux nibqgħu nilagħbu u assolutament mhuwiex aċċettabbli li ma jkunx hemm trasparenza bl-aktar mod assolut. Hija qalet li l-messaġġi konfliġġenti li ntqalu min-naħa tal-Prim Ministru waslu biex is-sagrifiċċji illi saru spiċċaw irmiet u wasalna f'sitwazzjoni li ninsabu fiha llum. Claudette Buttigieg qalet li fid-dawl ta' dan kollu hemm bżonn li naħdmu favur stabilità ekonomika u li n-nies ikollhom serħan il-moħħ.